15,782 persuna qed jgħixu f'dar iffullata, bi kważi 6,000 minnhom jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali, anke jekk fl-aħħar ġimgħat il-Gvern ftaħar li n-numru ta' nies f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali naqas. Minn dawn li qed jgħixu fi djar iffullati, jiġifieri djar li fihom għandhom aktar nies milli jfilħu f'termini ta' sodot u kmamar, 9,053 minnhom qed jgħixu f'garaxxijiet, boathouses jew appartamenti. Dan ħareġ minn stħarriġ li għamel l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika (NSO) li wera żieda allarmanti ta' djar li fihom jgħixu aktar minn 5 persuni fejn żdied b'ħafna wkoll in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar li qed jgħixu fi djar iffullati. Dan meta mqabbel mas-sena ta' qabel fejn tajjeb li wieħed isemmi li meta id-dar tkun iffullata kull persuna jħallas anqas f'kera, min-naħa l-oħra minħabba l-għoli tal-ħajja u l-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi dejjem jolew, l-għadd ta' nies f'riskju ta' faqar komplew jiżdiedu u issa telgħu għal 78,685. L-istatistika wriet ukoll li l-aktar li qed iħossu l-piż finanzjarju meta mqabbla ma' partijiet oħrajn ta' Malta huma dawk li jgħixu fin-nofsinhar u fit-tramuntana ta' Malta. L-NSO wera kif il-piż ta' djar bħala perċentwal ta' dħul disponibbli tela għal 4.3% minn 3.6%, perċentwali li l-aħħar li Malta kienet fih kien lura fl-2015. U fost dettalji oħra li ħareġ minn dan ir-rapport tal-NSO, 30% tal-popolazzjoni affaċċjaw problemi marbuta mal-ambjent u tniġġis tal-arja, 29% jgħixu f'żoni ta' ħafna storbju u 13% jgħixu f'żoni ta' vandaliżmu u kriminalità, 11% m'għandhomx biżżejjed dawl fi djarhom u 8% għandhom is-saqaf iqattar. 1% tal-popolazzjoni m'għandhomx banju jew shower fejn jinħaslu. Minkejja dawn iċ-ċifri inkwetanti, il-Gvern ta' Muscat jibqa' jiftaħar bil-middle class il-ġdida li ħoloq u li qed ngħixu fl-aqwa żmien.